Anke l-MP Laburista Alfred Sant jaqbel mal-Partit Nazzjonalista li jeħtieġ tinġar responsabilità politika wara li ħarġet l-inkjesta dwar it-traġedja ta' Jean Paul Sofija. Dan għaliex l-entitajiet kollha li semmew fir-rapport fl-aħħar mill-aħħar jaqgħu taħt ministri li huma responsabbli. Fuq Facebook Alfred Sant tkellem dwar l-aġenziji u l-entitajiet li ġew maħluqa biex ikunu jistgħu jaġixxu b'indipendenza u flessibilità akbar mid-dipartimenti tal-Gvern, iżda xorta jaqgħu taħt responsabilità ministerjali. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech ilu sa mill-mument li ħarġet din l-inkjesta pubblika illi sejjaħ biex tinġar responsabilità kemm mill-Ministri Silvio Xkembri, Mirjam Dalli u Stefan Zirinzu Azzopardi kif ukoll mill-Prim Ministru nnifsu. Iżda Roberta Bela sal-ħadd stess baqa' għaddej business as usual u jipprova jnessi li hu stess irreżista u vvota kontra din l-inkjesta pubblika. Fil-kitba li poġġa fuq il-medja soċjali tnejn filgħodu, l-MP Laburista jgħid ukoll li l-kontabilità dwar id-deċiżjonijiet li jittieħdu u kif jiġu implementati baqgħet tiċċajpar matul is-snin minflok ġiet iċċarata, tant li issa kulħadd qed ifarfar. L-eks mexxej Laburista insisti li r-rapport Żammit Mekkien jesponi sa fejn waslu l-imblokki u l-isqaqien ġenerati minn problemi f'settur wieħed biss tal-ekonomija Maltija b'riżultati traġiċi u bla dubju fis-setturi l-oħra tal-amministrazzjoni pubblika jeżistu problemi simili. Apparti Alfred Sant, anke l-MP Laburista Cyrus Engerer qed jitkellem b'saħħa f'dawn l-aħħar jiem speċjalment kontra dak li sejjaħ status quo, b'appoġġ anke ta' Rendolf De Battista li bħalissa mhux qed jara għajn majn mal-klikka ta' Roberta Bela.